fil qorta ħareġ li l-kopja grek ħalas t taxxa ta' reġistrazjoni u l-VAT fuq il vettura li xtraw taħt protest, fil-wqat li rezervati dritt li t-tiħu legali kif fil-fat tamlet. Fil-kors taħħal kopja et li talba ta' Transport Malta biex t il vat fuq t taxxa ta' reġistrazjoni kienet illegali minna ta' Transport Malta u l-Prim-Ministru ċahdu dan. Fil-deġizjoni t-jow mħalla mħallef l-qal il-li meta l-kopja grek xtraw il karotza ta' supposti l ħarsu 4,600 euro f'taxxa ta' reġistrazzjoni u mhux 9.800 euro kif fil fat ħarsu. Għalek Transport Malta intalbet ħallas l għur l kopja il-5,000 euro illi t iktar f'taxxa ta' reġistrazzjoni fl-imkien mal-vat fuq taxxa ta' reġistrazzjoni. Il-qorti għalet l-autoritajiet naqsum li ġustifikaw l-impozizjoni tal vat fuq taxxa ta' reġistrazzjoni fuq karozzi second hand importati minn pajjiżi Call Europea